Bil-karrijiet briju ferħu sfin mill-laqwa ġi tmiemu l-karnival li kien mifrux fuq 5 tiem ta' attivitajiet fil-Belt Valletta u firħula oħra madwar Malta u Għawdex. Il-karnival sar f'temp mill-isbaħ li permetta biex jittellaw l-isfilati kollha u sfin fi Pjazza San Ġorġ. U anke l-karrijiet li daru madwar it-toroq tal-belt mijiet jitilgħu lejn il-belt kapitali biex jaraw din l-arti li d-dilettanti qattaw xhur sħaħ jaħdmu fuqhom. Biex imbagħad it-tlieta sar id-defilé li ġa fit-tmiemu l-karnival fit-Triq Sant'Anna fil-Furjana. Ma setax jonqos li matul dawn il-jiem saru kompetizzjonijiet ta' sfin, sfilati, karrijiet u esibizzjonijiet oħrajn. Sar ukoll il-karnival ta' tfal u bħal kull sena f'Għawdex sar il-karnival spontanju ta' Nadur. Fejn spikkati s-satira b'dawk l-iktar popolari kienu l-kostumi bit-toast u ħuti qasmu l-ID cards folot u sansitri oħrajn li libsu kostum tal-kannabis. Karnival ieħor popolari kien dak ta' ħalaxa li wkoll ġibet lejh mijiet ta' persuni.